Il-familji Maltin u Għawċin ser jibdew jirċievu l-ewwel pagamenti mill-miżuri soċjali tal-baġit għas-sena d-dieħla. Dan hekk kif mis-sibt li ġej ser jibdew isiru ħlasijiet marbuta ma' 4 inizjattivi differenti u li jkopru l-ewwel 4 xhur tas-sena d-dieħla. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali, il-Familja u Drittijiet tat-Tfal, Mark Musu, spjega l-miżuri li għalihom il-ħlas ser ikun qed jingħata kmieni. Fit-tmiem din il-ġimgħa ħankunu qegħdin inħallsu l-għajnuna supplementari li allura minħabba miżura ġdida fil-baġit tas-sena d-dieħla ir-rati ħajkunu miżjuda skont kif tħabbar f'dak il-baġit. Ħajtħallsu wkoll iż-żidiet fl-allowance għal tfal b'diżabilità fit-tmiem din il-ġimgħa wkoll. Minkejja li m'hemmx tibdil per se fil-baġit tas-sena d-dieħla se jitħallsu wkoll il-ħlasijiet tal-allowance tat-tfal illi jinkludu allura s-suppliment li beda jitħallas matul din is-sena l-ewwel darba u ħadkun qed tidħol fis-seħħ ukoll fil-fatt diġà daħlet miżura ġdida għal persuni li ma jkollhomx indirizz fiss biex jieħdu l-assistenza soċjali. F'diskors li għamel il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon spjega kif miż-żidiet fir-rati supplementari ser igawdu mal-28,740 persuna. Lura fl-2016 in-nefqa fuq dawn il-benefiċċji kienet ta' 5,740,000 euro. U issa fl-2022 din telet għal 17,500,000 euro. Din hija żieda ta' kważi 12 miljun euro. L-allowance għal tfal b'diżabilità wkoll ser tiżdied b'5 euro biex bekk issa din l-għajnuna titla' għal 30 euro fil-ġimgħa jew ekwivalenti għal 1,560 euro fis-sena. U għannota wkoll kif benefiċċju ta' Children's Allowance koppji li dħul tagħhom ma jaqbisx il-25,318 euro sa issa gawdew minn żieda ta' 166 euro fuq kull wilt. Il-Ministru stqar kif il-ħlasijiet qed ikunu antiċipati sabiex fi żminijiet ta' festi kulħadd ikun f'qagħda aħjar biex igawdi flimkien mal-familja tiegħu. Miżuri huma dak li huma miżuri pożittivi ħafna. Tieni nett hemm ċertu kategoriji li nemmnu li minn barra li għandhom iż-żidiet għaliex m'għandniex aħna nantiċipaw dawk il-ħlasijiet biex dawn in-nies anke f'da żminijiet ta' festi jkunu f'pożizzjoni aħjar li jipparteċipaw mill-ġid tal-pajjiż.